ħallini ximur bla ngħidlek l-aħħar kliem bla ma nħossok hawn qrib tiegħi ittamajt li qatt ma jasal dal-mument se tintemm dil-ġenna bejnietna tnejn tinsihom xil-kliem ta' dawn l-aħħar jiem li jedna biss bejnietna titlaqhom x'marriħ jekk jitqawwa snin għax jintilfu l-bogħod ma' xejn il-waqt jitgħaddew ma naqat ninsew ma nafux għad jerġgħu fuqna tifkiriet ħelwin ġranet bellusin storja sikta ta' bejn tnejn bil-messaġġi li nibagħtu lil xulxin la ma nħallu l-ħadd jinduna nibqgħu dawn il-jiem nfakru lil xulxin ma noħlomx li qatt jistgħu jintesew tinsihom xil-kliem ta' dawn l-aħħar jiem li jedna biss bejnietna titlaqhom x'marriħ jekk jitqawwa snin għax jintilfu l-bogħod ma' xejn il-waqt jitgħaddew ma naqat ninsew ma nafux għad jerġgħu fuqna tifkiriet ħelwin ġranet bellusin storja sikta ta' bejn tnejn min jaf għadx nerġgħu lura f'din il-ġenna moħ bil-ġejjieni x'għad ikun ħadd ma jaf tinsihom